Fis-17 ta' April Santa Caterina Tekakwita Verġni għexet bejn l-1656 u l-1680. Twildet fl-Amerika ta' fuq, ħdejn l-Dajjar Erie u Ontario u xmara St. Lawrence, qrib fejn illum hemm il-fruntiera tal-Kanada mal-Istati Uniti tal-Amerika. Ir-razza tagħha imsejħa Iroquois kienet selvaġġa u feroċi. Kienu difatti in-nies tar-razza tagħha li qatlu it-8 qaddisin martri Ġiżwiti Franċiżi, San Isaac u sħabu, anzi xi wħud minnhom kienu saħansitra kannibali, jiġifieri kienu jieklu il-laħam tal-bnedmin. Kellha 20 sena meta ġiet imamda mill-patri Ġiżwita Jacques de Lambreville nhar l-Għid il-Kbir fit-18 ta' April tas-sena 1676 bl-isem ta' Caterina. Il-laqam tagħha kien Tekakwita, jiġi ifisser timxi bil-mod, għax wara li mardet baqgħet dejjem ma tistax timxi tħaffef. Malli saret nisralija din bint is-salvaġġ, anki qalb dawk il-pagani feroċi ta' pajjiżha bdiet tgħix ħajja ta' talb u ta' penitenza, tant li bdiet issofri il-persekuzzjoni u l-insulti ta' dawn is-slavaġġ. Allura l-istess patri Lamberville ħada tgħix f'post ieħor jismu Sault St. Louis fejn kien hemm xi qraba tagħha. Għamlet l-ewwel tqarbina nhar il-milied tas-sena 1677 u fuq parir tal-konfessur qatt li kien hemm bosta li xtaqu jiżżewġuha għamlet ukoll il-vot tal-verġinità. Mietet fl-età żgħira ta' 24 sena fi-17 ta' April tas-sena 1680. Kienet ilha biss 4 snin nisranija. Anki l-pagani jitolbu fuq il-qabar tagħha u jagħtuha qima. Il-Papa San Giovanni Paolo II iddikjara beata fit-22 ta' Ġunju tas-sena 1980 u l-Papa Benedittu XVI ikkanonizza fil-21 ta' Ottubru tal-2012 fil-Vatikan. Xi kultant aħna ngħidu, jew aħjar jaqblilna ngħidu, li huwa diffiċli li ngħixu ta' qaddisin minħabba s-sitwazzjoni u ċ-ċirkustanzi li ninsabu fihom. Ngħidu li kieku kellna aktar solitudni, inqas oppożizzjoni, saħħa aħjar u konna nkunu nsiru qaddisin, imma peress li u hawn kulħadd isib l-iskużi tiegħu. Kateri Tekakwita hija ta' eżempju għalina l-koll, għax l-ambjent u ċ-ċirkustanzi li fihom għexet ma kienu xejn favorevoli, imma għax ikkoperat mal-grazzja ta' Alla u wassala għal-qdusija li għaliha ħadmet biħġara. Il-qdusija tiffjorixxi meta maquda mas-salib u wieħed jista' jingħaqad mas-salib bis-sofferenzi u d-diffikultajiet tiegħu minn kullimkien fid-dinja bla ebda skuża. Minkejja tant fixkil, oppożizzjoni u perikli, Alla ipprovda lil Caterina kull ma kellha bżonn persuna nisranija, l-appoġġ ta' komunità, jikella om twajba, assisin li jgħinuha u ħbieb insara. Dawn kienu preżenti fl-ambjenti u l-kundizzjonijiet primittivi li mbagħad komplew jiffjorixxu bit-talb, bis-sawm u bloti ta' karità. Għaqda ma' Alla f'Ġesu u fl-Ispirtu, penitenza u ħafna dbatija u karità lejn ħuta il-bnedmin. Il-qdusija hija sejħa għal kulħadd. Iva, anki int li qed tara dan il-filmat għandek is-sejħa biex tilħaq dik il-qdusija li Alla ippjana li jara fik. Kif qed twieġeb għal din is-sejħa ta' Alla? Fl-eżortazzjoni apostolika Gaudete ed Exsultate ifirħu u tennew tal-qdusija tiegħu Papa Franġisku dwar is-sejħa għal qdusija fid-dinja tal-lum insibu dan li ġej. In-nisrani
ma jistax jaħseb fil-missjoni tiegħu fuq din l-art mingħajr ma jara fiha mixja ta' qdusija, għax dan irid Alla minnkom il-qdusija tagħkom. L-ewwel ittra lit-Tessalonkin kapitlu 4 vers 3. Kull qaddis jew qaddisa hu missjoni u pjan tal-missier biex jirrifletti u jlaħħam f'mument determinat tal-istorja xi aspett tal-Evanġelu. Din il-missjoni issib il-milja tat-tifsira tagħha fi Kristu u nistgħu nifhmuha biss jekk nibdew minnu. Fil-verità, il-qdusija tfisser li ngħixu faqda miegħu il-misteri ta' ħajtu. Tfisser li nixxirku mal-mewt u l-qawmin tal-mulej b'mod uniku u personali li mmutu u nqumu mill-ġdid kontinwament miegħu. Dini sejħa qawwija għalina l-koll. Intu koll għandek bżonn tifhem it-totalità ta' ħajtek bħala missjoni. Ipprova għamel dan billi tisma' lil Alla fit-talb u tara fis-sinjali li qed joffrilek. Itlob dejjem lill-Ispirtu Santu jurik x'qed jistenna minnek Ġesu f'kull waqt tal-eżistenza tiegħek u f'kull għażla li trid tagħmel biex tarbex post għandu fil-missjoni tiegħek u ħallih jaġem fik dak il-misteru personali li jista' jkun mera ta' Ġesu Kristu fid-dinja tal-lum. Jalla intaraf li ma' idik il-kelma, dak il-messaġġ ta' Ġesu li Alla jixtieq il-issen lid-dinja bil-ħajja tiegħek. Ħalli lill-Ispirtu jibdlek, ħallih iġeddek biex dan isir possibbli u hekk il-missjoni prezzjuża tiegħek ma tisfax mitlufa. Il-mulej iwassala għall-milja tagħha imqarqal bl-iżbalji tiegħek u l-mumenti negattivi tiegħek sakemm int ma twarrabx għal ġenb it-triq tal-imħabba imma tibqa' dejjem qalbek miftuħa għal ħidma sopranaturali tiegħu li issaffi u ddawwal. La tibżax mill-qdusija, mhix ħa toħodlok saħħa, ħajja u ferħ bil-maqlub, għax tasal biex issir dak li l-missier ħaseb meta ħalqek u għalhekk tkun fidil għal dak li int tassew. Meta noqogħdu fuqu u jeħlisna mill-jasar u jwassalna biex narfu d-dinjità tagħna. Tibżawx timmiraw iżjed fil-għoli li tħallu lil Alla jħobbkom u jeħliskom. Tibżawx tħallu lill-Ispirtu Santu jmexxikom. Il-qdusija ma tagħmlekx inqas bniedem milli int għax hi laqa tad-djufija tiegħek mal-qawwa tal-grazzja. Fl-aħħar mill-aħħar kif qal Leon Bloy fil-ħajja m'hemmx ħlief niket wieħed dak li ma nkunux qaddisin. Talba. Mulej, minkejja li f'pajjiżha sofrit il-persekuzzjoni u l-insulti ta' niesa, Santa Katerina Tekakwita baqgħet sħiħa fil-fema tagħha u għexet biss bimħabba għalik. Għati lilna wkoll li ngħixu għalik fost il-ħafna taqlib u kontrarju li aħna mdawrin bih fi żminijietna llum u għamel li qatt ma nieqfu navvanzaw fil-qdusija li trid minna. Tkun kemm tkun diffiċli li naslu għaliha minħabba iċ-ċirkustanzi. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.